festa tagħna dal-biju kbir niċċelebraw armar mill-aqwa tabit grandjużu dawk it-trofej mill-isba u issa żgur li kulħadd magħna dal-biju kbir qed jintarawna u dawk l-umbrele u li kremrawha bil-pittura aħna mlejna sezzjoni żgħażagħ tal-Nunzjata bil-kull fajnejna qed tarawna u ma' dil-banda l-ewwel u l-unika fir-raħal tagħna u issa Mejju reġa' magħna ta' titular niċċelebraw preparamenti kulħadd jaħdem għall-festa tal-padruna u wara issa x'festa għandna kulħadd lidna qed ifaħħarna u dak il-brilju u n-nar tal-art li juri x-xogħol minn tagħna u veru għandna biex niftaħru għall-festa kbira li aħna għandna u minn qalbna kollha ngħidu viva il-Nunzjata il-Nunzjata l-festa tagħna dal-biju kbir niċċelebraw armar mill-aqwa tabit grandjużu dawk it-trofej mill-isba u issa żgur li kulħadd magħna dal-biju kbir qegħdin tarawna u dawk l-umbrele u li mrewħa bil-pittura aħna mlejna sezzjoni żgħażagħ tal-Nunzjata bil-blu fajnejna qed tarawna u ma' dil-banda l-ewwel u l-unika fir-raħal tagħna u issa Mejju reġa' magħna ta' titular niċċelebraw preparamenti kulħadd jaħdem għall-festa tal-padruna u wara issa x'festa għandna kulħadd lidna qed ifaħħarna u dak il-brilju u n-nar tal-art li juri x-xogħol
għal-festa kbira li aħna